Persuni li gawdew mid-drittijiet li l-gvern daħħal għal persuni LGBTIQ fl-aħħar 4 snin mhux biss qed jitkellmu dwar kemm dawn għamlu differenza f'ħajjithom, iżda wkoll dwar kif dan il-qasam pajjiżna ma jistax jibdel ir-rotta. Mill-esperjenza personali saħansitra sa riċenti innotaw kif il-kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil wieħed diffiċli jafdaħ fuq hekk. Meta kienet jieħu sehem fil-programm Pjazza fi Pjazza, Mike Peplow iddikjara li hu meta jkun imwiegħed id-dritt taż-żwieġ u jista' jafda biss lil Joseph Muscat. Għal Simon Busuttil kellu mistoqsija diretta. Jina sabaħjar jisaqsi l-kandidati tiegħu se jagħmlu se jivvotaw fil-Parlament meta tasal il-biċċa xogħol. Jina naħseb li aħjar jagħmel. Nixtieq inkun naf Dr. Joseph Muscat se jivvota fil-Parlament. Joan Kassar li għal snin twal iġġieldet favur id-drittijiet tagħha bħala persuna trans saħansitra fil-Qorti Ewropea qalet li Simon Busuttil seta' aġixxa u m'għamilx dan. Fakret li ġejja minn familja nazzjonalista iżda dawn ċaħduha mid-drittijiet tagħha. Bil-każ tiegħi biss kellu platta d-depp biex jallem il-poplu bħalma għamel il-Prim Ministru u jallem is-soċjetà u jtina dak li vera suppost jemmen fih imma dal-bniedem mhix vera jemmen fih. Għax lili ħallini 8 snin fil-qorti u saħansitra fil-Qorti Ewropea. Hawn ħareġ ċar il-kuntrast bejn iż-żewġ mexxejja, gvern ta' Joseph Muscat aġixxa fi ftit ta' żmien. Ma nafx hekk mhix sejra żbar, naħseb 10 tiem mindu tela gvern laborista jiena ċempluli u l-gvern il-Prim Ministru ta' Malta tani dak li suppost għandha persuna normali. Ġifri jien ma ħadd xejn ta' barra minn hekk. Kien enfasizzat ukoll li dak li llum jidher parti sew minn ħajjitna ma kienx ovvju. Għal ħafna snin kien jingħad li għadu żmien. Fil-gejsi xiren ta' snin, laqqas konna noħolmu li xi darba ħajasal l-Unjoni Ċivili f'dal-pajjiż, laqqas kont timxi jitfit, jew titħajjar titgħannaq mal-boyfriend tiegħek jew mal-partner tiegħek.